Fis-7 ta' Settembru, grupp ta' mużiċisti u kantanti se jingħaqdu mal-kumplament tad-dinja biex jiċċelebraw Freddy for a Day, kunċert live fl-istabbilment ta' Hard Rock Cafe f'Bay Street, San Ġiljan. Dan kollu biex titqajjem kuxjenza dwar l-AIDS u l-HIV u fl-istess waqt jinġabru fondi bris il-Mercury Phoenix Trust, għaqda li twaqfet wara l-mewt tal-leġenda tar-rock Freddie Mercury, il-kantant tal-grupp leġendarju Queen, bilan li toħloq kuxjenza u tgħin għaqdiet li jgħinu fil-ġlieda kontra l-marda irrieda tal-AIDS. Patrick Camilleri, drummer li se jkun qed iduq f'dan il-kunċert, spjega f'aktar dettall lan ta' dan il-kunċert. Ikun hemm nies differenti jilbsu kostum ta' Freddie Mercury u ma' nies jiġbru għotijiet li jmorru għal Freddie Mercury Phoenix Trust, illi tiġbor ovvjament il-flus se jmorru għalan illi ssir aktar riċerka fuq il-marda erida tal-AIDS illi propju Freddie Mercury mitbija lura fl-1992. Daryl Abeyer, kantant li se jkun qed jieħu sehem f'dan il-kunċert, tkellem dwar il-programm ta' nhar il-Ħadd li ġej. Ħanamlu bosta diski tal-Queen mill-repertorju kbir tagħhom, għandna diski antiki, diski lejn l-aħħar li kienu qed idoqqu. Ħajkun hawn 24 mużiċist u kantant differenti minn bands differenti. Intant ix-xewqa prinċipali tal-mużiċisti u kantanti illi qed jaħdmu b'impenn kbir għal dan il-kunċert hija li minbarra li titqajjem il-kuxjenza dwar l-AIDS u mart simili tiġi mfakra u ċċelebrata il-memorja ta' Freddie Mercury.